Tmiem din il-ġimgħa se jkun immarkat minn riħ qawwi hekk kif l-Uffiċċju Meteoroloġiku fih dan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed ibassar li r-riħ se jlaħħaq forza 6. Infatti wara ġranet ta' sħana kbira il-Gżejjer Maltin minn nhar is-Sibt se jesperjenzaw riħ li jlaħħaq forza 6. B'dan ir-riħ mistenni jibqa' jonfoħ sal-erba' li ġej. Kaġun ta' dan ir-riħ qawwi dawk li ma jħobbux is-sħana żgur li se jieħdu pjaċir b'temperaturi aktar baxxi. Dan hekk kif il-ħadd li ġej l-ogħla temperatura mistennija tkun 30 grad Celsius u mbagħad it-2 u 3 l-ogħla temperatura se tlaħħaq id-29 grad Celsius ferm inqas mill-40 grad ta' bħalissa. Min-naħa l-oħra matul il-lejl it-temperatura se tvarja bejn 23 grad u 25 grad Celsius. Għalkemm it-temperatura se tinżel wieħed xorta għandu jibqa' japplika l-krema protettiva, jixrob ħafna ilma u jevita li joħroġ bejn il-11 u l-4. Dan hekk kif l-indiċi UV se jvarja bejn 9 u 10. Dan apparti li wieħed għandu jevita ċertu żoni tul il-kosta hekk kif il-baħar kapaċi jkun qawwi fiż-żoni fejn jaqbel. Intant fiż-żona tal-Alpi u n-naħa ta' fuq tal-Italja qed jiddomina temp mill-aktar instabbli kaġun ta' pressjoni tal-arja baxxa bil-konsegwenza li anke kien hemm il-maltemp. Min-naħa l-oħra fin-naħa t'isfel tal-Italja kif ukoll fi Sqallija it-temp mistenni li jibqa' stabbli u b'xemx tiżreġ għalkemm anke f'din iż-żona tal-Mediterran ir-riħ mistenni jtemm il-mewġa ta' sħana li hemm bħalissa.